jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Fi Brussell tallimt il-magna. F'attività politika fid-Dar Ċentrali, il-kandidat nazzjonalista għal Parlament Ewropew Peter Hughes sostna li fit-8 ta' Ġunju il-Partit Nazzjonalista irid jibda mowġa. Fit-8 ta' Ġunju nibdew mewġa. Irridu nibdew mewġa. Mewġa ta' bidla. Peter Hughes għal dan meta kien qed jindirizza attività politika tal-Partit Nazzjonalista il-ħadd filgħodu. Dak li kien il-kellim ewlieni ta' Bernard Grech qabel elezzjoni ġenerali li għaddiet kompla fl-istess retorika tal-kilba għal poter ma' dak li qal fl-aħħar jiem id-deputat nazzjonalista Justin Schembri fl-imsida. Pajjiżna fi żmien sentejn ikollu gvern nazzjonalista mill-ġdid. Fl-istess attività politika tal-ħadd il-kap nazzjonalista Bernard Grech li baqgħet ma sab il-kaptu tal-affarijiet f'daru stess u qed jikser il-liġi biex jaħbi it-taħwit finanzjarju ta' żmienu kompla fl-attakki tiegħu kontra il-gvern u kontra dak li jisqu iċ-ċifri u l-esperti anke internazzjonali billi sostna li l-amministrazzjoni laburista mu tagħmel l-ebda ġid għall-familji Maltin u Għawċin. Gvern illi jider illi jgħajja li tilef id-direzzjoni kif diġà qed tilef ukoll l-aptit li jtejjeb il-ħajja tan-nies. Bernard Grech għal dan fl-istess ġimgħa li ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO ikkonfermaw li fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena il-Fond Konsolidat tal-Gvern irreġistra surplus minkejja l-isfidi internazzjonali bla preċedent bħalissa. Fl-istess waqt li sar magħruf kif is-sena li għaddiet aktar minn 3500 persuna inqalgħu mill-faqar estrem grazzi għal politika laburista. Iżda Grech ma naqas laqqas li kompli jipprova iżebbla l-inizjattiva Stabilità li mindu ġiet introdotta mill-bidu affrar li għadda naqset b'mod sinifikanti fl-inflazzjoni. Fil-fatt, f'Marzu li għadda ir-rata annwali tal-inflazzjoni kienet inqas minn 2% skont l-indiċi tal-prezzijiet bl-imnut. Sanittant fid-diskors tiegħu il-kandidat nazzjonalista Peter Hughes sellem lil Roberta Mezzola u lil David Casa waqt li faħħar il-ħidma tagħhom fil-leġislatura li waslet biex tispiċċa anke kontinwament użaw il-pożizzjoni tagħhom biex jimminaw il-ħidma f'pajjiżna. Peter Hughes kellu dan il-messaġġ għan-nazzjonalisti qudiemu b'referenza għal kampanja tal-Partit Nazzjonalista għall elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Ser inkomplu nattakkawhom.